Wara 4 ġimgħat ta' kampanji elettorali u xhur ta' żjarat fid-djar mill-kunsillieri prospettivi, is-Sibt joħroġ l-eżodu tal-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali illi saru f'34 lokalità. Fil-fatt din kienet l-aħħar darba li dawn l-elezzjonijiet saru f'nofs il-pajjiż biex mill-2019 il-kunsilli lokali jiġu eletti kollha f'daqqa għal terminu ta' 5 snin. Għal dawn l-elezzjonijiet ikkontestaw xejn inqas minn 377 kandidat, 184 fisem il-Partit Nazzjonalista, 177 fisem il-Partit Laburista, 7 kandidati tal-Alternattiva Demokratika u 9 indipendenti. Minn dan it-total iridu jiġu eletti 224 kandidat u għal daqstant kif jibdew jinqalbu l-voti fin-naxxar min se jaħsad il-frott u oħrajn se jsibu x-xewk. L-akbar lokalità f'dawn l-elezzjonijiet kienet dik ta' San Pawl il-Baħar, segwita mill-Mosta, li l-koll se jeleġġu 13 il-kunsillier. Din tal-aħħar kellha żieda ta' 2 siġġijiet fuq l-aħħar leġislatura, filwaqt li Żurriq, il-Marsa u Birżebbuġa, il-koll lokalitajiet b'maġġoranza Laburista, tilfu 2 siġġijiet kull wieħed. B'hekk nistgħu ngħidu li l-Partit Laburista beda bi żvantaġġ ta' 6 siġġijiet f'elezzjonijiet meqjusa bħala l-aktar diffiċli għal partit fil-gvern. Iżda ċertament li dan l-iżvantaġġ numeriku ma kienx rifless fil-kampanja elettorali. Kampanja fejn spikkat id-differenza bejn mexxej ottimista li f'4 ġimgħat ħabbar investiment ta' 460 miljun euro u 2500 impjieg ġdid u kap tal-oppożizzjoni illi qatt tal-aħħar 20 jum mistoħbi wara li ħareġ fil-beraħ l-iskandlu tax-xogħlijiet għal voti fawdex. Spikkat ukoll il-fiduċja li l-Partit Laburista għal darb'oħra wera fiż-żgħażagħ bl-akbar kandidatura ta' żgħażagħ qatt reġistrata f'isem kwalunkwe partit. Iżda fuq kollox dawn l-elezzjonijiet se jibqgħu infakra għal fatt li fihom ivvutaw għall-ewwel darba żgħażagħ ta' 16-il sena. Monument storiku ieħor ta' gvernijiet Laburisti illi tul is-snin ħadmu sabiex id-dritt tal-vot jingħata lil kulħadd indaqs.